B'impatt negattiv fuq il-klijenti l-aktar dawk anzjani, l-HSBC kompla bl-istrateġija tiegħu biex inaqqas il-prattika tal-klijenti li jmorru personalment jinqdew fil-ferat tal-bank. F'waħda mill-ewwel miżuri li ħall-bank kien impost ħlas fuq tisrif ta' ċekkijiet anke dawk tal-pensjoni għal dawk li ma kellhomx kont mal-bank. Aktar tard introduċa ħlas għal kull kont li ma jkollux ammont minimu kif stipulat minnu. F'miżura li jnaqqas l-ispejjeż ġew magħluqa l-aġenziji tal-Gudja, il-Gargur u l-Imġar, kif ukoll turisti ingħalqu l-ferat ta' Ħaltarxien, id-Dwana fil-Belt u l-Furjana. Saret ukoll kampanja qawwija mill-bank sabiex il-klijenti jużaw mezzi alternattivi u teknoloġiċi għal servizzi bankarji fosthom biex jiddepożitaw u jiġbdu l-flus. Dan joħloq inkonvenjent kbir għall klijenti, partikolarment l-anzjani li mhumiex komdi mat-teknoloġija bankarja u li m'għandhomx mezz ta' trasport apparti dak pubbliku sabiex imorru fi feraq qrib ta' fejn joqogħdu. L-istudenti tal-Università wkoll se ribatu mir-riorganizzazzjoni mħabbra għaliex il-feraq tal-bank li hemm fuq il-kampus minn Ġunju li ġej se toffri servizz imnaqqas minn dak ta' bħalissa. Fix-xhur li ġejjin l-HSBC ser jagħlaq il-ferat ta' Ħalluqa, l-Imsida, Naxxar, Ħattart, Santa Venera u l-feraq li tinsab fi triq Manuel Dimek ta' Sliema. Il-bejħ tal-Mid-Med Bank lill-HSBC lejn tmiem is-snin design kien ġab miegħu kontroversja qawwija b'ħafna jesprimu l-opinjoni li l-Mid-Med Bank kien inbigħ bi prezz baxx.